fundamentalment ħażina. Hekk iddeskriva l-prattika li deputati parlamentari backbenchers jingħataw impjiegi jew konsulenzi mal-Gvern il-Kummissarju għall-Standards fil-Ħajja Pubblika George Hisler f'rapport li jgħid li din il-prattika għandha tispiċċa. Fi stqarrija maħruġa mill-uffiċċju tiegħu il-Kummissarju konkluda li din il-prattika iddajjef ir-rwol tal-Parlament fl-iskrutinju tal-Eżekuttiv, tmur kontra l-prinċipji tal-Kostituzzjoni, tmur kontra l-kodiċi ta' etika ta' impjegati pubbliċi u membri ta' bordijiet, iġġib id-deputati parlamentari dipendenti finanzjarment fuq il-Gvern u bekk tnaqqas l-indipendenza tagħhom. Prattika li tiddiskrimina bejn deputati minnaħa tal-Gvern u tal-Oppożizzjoni u tagħti vantaġġ lid-deputati tal-Gvern fuq dawk tal-Oppożizzjoni. Tippolitiċizza entitajiet statutorji u timmina l-indipendenza tagħhom mill-Gvern tal-ġurnata. Taggrava l-prattika dubjuża tal-ħatra ta' persuni ta' fiduċja li tista' tkun kontra l-artikolu 110 tal-Kostituzzjoni u toħloq karigi bla bżonn jew inkella timla karigi ġenwinament bżonjużi persuni li mhumiex l-aħjar għal dak ix-xogħol biksur tal-prinċipji ta' trasparenza u l-meritokrazija. Il-Kummissarju jkompli jgħid li fil-biċċa l-kbira tal-każi d-deputati ġew impjegati jew ingaġġati mal-Gvern wara li ġew eletti. Dawn id-deputati għandhom ħatrit bħala persuni ta' fiduċja jew fuq kuntratti ta' servizz f'ministeri jew bħala chairpersons jew membri tal-bordijiet tad-diretturi ta' awtoritajiet pubbliċi jew inkella ġew mogħtija kuntratti bħala konsulenti ma' ministeri jew awtoritajiet pubbliċi.